F'ġurnata oħra ta' nkwitu firda fil-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian D'Elia qal li seqpa jmexxi l-Partit Nazzjonalista, anke kif isir attentat biex jitneħħa minkap tal-Oppożizzjoni. U dieħel fid-Dar Ċentrali Adrian D'Elia qal li seqpa fil-kariga ta' Kap Nazzjonalista. Dan f'botta ċara lejn il-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, f'tentattiv ieħor biex tipprova tilliminaħ minkap Nazzjonalista. L-intenzjoni tiegħi huma ċari, dejjem kienu ċari, jiena l-obbligu tiegħi huwa kemm ta' kap tal-Oppożizzjoni kif ukoll kap tal-Partit Nazzjonalista, u nirrispetta ż-żewġ istituzzjonijiet. Huma istituzzjonijiet diversi, wieħed fejn inti qed tirrappreżenta u tiġieled skont l-istatut tal-partit u l-ieħor qed tirrappreżenta l-maġġoranza tad-deputati fil-Parlament. Jiena x-xewqa tiegħi rather milli kol irrieda forsi li t-tnejn ikunu qed jgħixu flimkien. Mistoqsi dwar dak li ġi rrappurtat fil-medja l-ħamis, D'Elia qal li l-President tar-Repubblika ma baċċ għalih. Bira fil-gazzetta kien hemm li sejjaħ lill-President tar-Repubblika, ma sejjaħliex il-President tar-Repubblika, la sejjaħlihu u la qaslab l-intaqam jew jien. Meta mistoqsi l-President tar-Repubblika George Vella qal li qed isegwi dak li tgħid il-Kostituzzjoni. Jiena kif għadtilkom jien intrabat mal dak li torbot il-Kostituzzjoni, artiklu 90, fejn jobbligani illi malli kollix xhieda konkreta illi m'hemmx dak l-appoġġ tal-maġġoranza, allura jkun ifisser li ma għandhom fiduċja fih. U dak il-każ ma jkunx pożizzjoni tiegħu ma tkunx għad iktar tenibbli. Però jiena mhix qiegħ biex nimbotta s-sitwazzjonijiet, jiena qiegħ biex nirreaġixxi għal dak li jkun żviluppa. F'aktar attakki lejn Adrian D'Elia l-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN ħareġ jitlob ar-riżenja ta' Adrian D'Elia. Iżda mill-ewwel wieġeb il-President ta' Team Start, il-fera taż-żgħażagħ tal-fazzjoni D'Elia, Thomas De Martino, li ħareġ jappoġġja lil Adrian D'Elia u qal li għandu jibqa' fit-tmun tal-partit. Intant il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Alex Pereċi Kalaxxone qal li minkejja li se jlaqa l-Eżekuttiv dan m'għandux is-seta' li jbiddel l-kap u lanqas il-viċi kapijiet tal-partit. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.